Jatawnek maħna f'River of Love fil-Knisja imma jismana ġewwa daru. Din hija l-bidu tal-konferenza fuq il-fidi. Importanti li aħna ngħixu bil-fidi għax mingħajr fidi m'għandna xejn. U nirringrazzjaw l-Alla kif kont qed ngħid dalodu mhux biss għal dil-ġurnata imma anka għal oħta Fabien illi se tagħtina l-ewwel kelma tal-lum illi għandha it-title naħseb li għażilt inti u ġvera hemm xi title partikolari. Mil-fidi għattama għall-imħabba. Xizbaħ minn di, mil-fidi għattama u għall-imħabba. Nirringrazzjaw l-Alla għalija u nisimaw bir-reqqa dak l-ispirtu tal-għandu xjajdenna dal-ħodu. Grazie Fabien. Gloria l-Mulej u nilqawkom daw kolla li ġejtu l-lum għall-ewwel sezzjoni tat-talim. Mela, l-ewwel 4 kelmiet naħseb tittolli li naqaxalu mhux nistema naħseb. Tisimgħuni? Mhux ninstema daqshekk jgħid baxx. Alright, tgħidu li titolli li iktar leħni. Alright, okay. Alright, omtu ġifieri issa żgur. You're sure you're going to listen to me by faith. Mela, kif laqatni Pastor Mariella l-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzjahom tal-li tawni l-pastors din l-opportunità li nerġa' niġi hawnhekk naqsam il-kelma li l-Mulej poġġi li fuq qalbi mhijiex kelma tiegħi onestament għax fin-natural mhijiex jiena żgur. Imma il-Mulej kbir u jagħti porzjon minn tiegħu fuq kull wieħed u waħda minna biex inwasslu u nxandru l-kelma tiegħu. Nixtieqkom nagħmlu naqa' eżerċizzju tqumu miegħi u titolbu miegħi wkoll. Mulej Qaddis, nirringrazzjak ta' dan il-mument. Grazzi li inti ħadd over diġà minn dalgħodu x'ma waqaftx nikbi Mulej Qaddis, jiena ġejja fil-karozza x'rid inkun f'intimità miegħek. Dik in-nofsija li nkun jiena u inti biss Mulej Qaddis. Grazzi missier dak kollu li inti tajtini Mulej Qaddis u għalhekk niddikjara f'isem Ibnek Ġesu Kristu li dak li inti poġġejt f'qalbi matul il-lejl Mulej Qaddis u dalgħodu missier hekk jasal għal ħuti Mulej Qaddis bimħabba u b'dak li trid int Mulej Qaddis mhux billi rrid jien fin-natural għax issa iktar int u vojta litteralment jiena għall glorja tal-Mulej. Mela, meta qaluli biex ħanwassal il-kelma waqt il-konferenza, l-ewwel 4 kelmiet li ġewni fuq qalbi kienu fidi, tafda, tama u mħabba. Olli la daqsxejn xalhom il-mużika, please. U qed okay, mela l-ewwel 4 kelmiet u meta aħna ngħidu faith explosion, fidi esplussiva biex ikollok fidi fuq xi ħadd, irid ikollok vera trid tgħid ma baqalix irid ikolli fidi, wasalt għat-tama, irid ikun hemm it-tama, irid ikun hemm l-imħabba biex inti tafda f'xi ħadd, le? Jekk niftakru aħna meta tajna l-ewwel darba ħajjitna lil Mulej, meta ġejna l-ewwel darba għal fellowship jew fejn knisja oħra Kristjana jew fittixna lil Mulej jew għajjatnielu waqt li konna din id-dar. Mulej ma niflaqx iktar. Ejni missier. U dik rid jisimgħana ngħidu. Mulej, missier, Ġesu, il-kliem tiegħu. Alla jisma' leħen in-naċ tiegħu. U leħen il-mitlufa wkoll. Speċjalment il-mitlufa. Għax jkun qed jistennihom bir-reqqa.
U ovvjament meta aħna nkunu ġejna imkisrin, imfarkin, ma nafux se naqbdu nagħmlu bħajjitna. Naħseb li kienu kunaw min jgħid jinxbajt minn ħajti li għamilta jiena wkoll. Forsi tkun wasalt f'punt li ma bqalekx iktar tama, bqalek iktar x'tagħmel. Ġejt f'punt li fil-ħajja tiegħek ma bqalek xejn. Inti minn għalik meta tkun qiegħda fid-dinja, tajjeb. Imma meta nkunu nafu li iż-żerrija tkun inżeret ta' isem Ġesu Kristu ma jitlaq qatt. U jibda jgħajatlek. U jibda jħabbatlek. Jien hawn qiegħed. U tibda tfittex biex tara fejn ħatmur biex issib it-tama tiegħek. Infatti, Ġesu jgħidilna irid ikollok imqar fidi daqs żerrija tal-mustarda. Żerrija tal-mustarda tafu kemm żgħira. Imma mbagħad fiex ħadd jifjorixxi. Siġra li laqqas biss toqgħod hawnhekk. L-eruq tagħha jkunu verament sodi li impossibbli tkun taf fejn marru. Daqshekk ikun irid. Għajta. Għajta waħda. U jagħmillek esplużjoni ta' fidi. Għaliex? Għax jgħidilna afdani. Afdani b'dak li għandek. Afdani bil-weġġat li għandek. Tihom li. U min jaf kemm kpejna u xejna u nek u ċappasna l-pasters bil-maskara u bil-foundation, għaddijom mux foundation. Xtaħsbu? U l-irġiel jgħidulek, jimma nikbix. U jipruvaw jżommu sodi, dritti. Xtaħsbu? Għaliex? Għax jinżel mill-ewwel fil-qalb. U għana ovvjament nitolbu mulej poġġi fuq tron ta' qalbi. Jisimak mill-ewwel tħabbilx rasek. Imma huwa l-unika Alla illi jirnexxielu jniżilna arkubtejna, nibku u numiljaw ruħna. Imma mhux biex jgħaddina biż-żmien ta' laqas xejn. Imma biex jeħlisna. Biex jeħlisna minn dak il-pis kollu li nkunu din inġorru. Pis li nkunu għaddejjin minnu tal-familja. Ġliet, ajjat, twerżiq. Ħesils fuq ix-xogħol. Jew forsi mar-raġel, jew mal-mara, jew mat-tfal. U trid teħles. Mela, irrid ikollna fidi daqs iż-żerrija tal-mustarda, kif qalilna l-mulej Ġesu. Trid titgħallem tafda fejn ħaj jinkisru l-ħitan, jinkisru ktajjen, jinkisru strongholds, bondages, kollox ħaj jitqaċċu trid jitkisser, għalhekk nikbu, għalhekk hemm dik l-umiljazzjoni, ma mhux biex taqgħod ċajt. Imma biex tistrieħ. U mbagħad fl-aħħar f'ħajtek ikollok tama. Għaliex? Għaliex kull darba li aħna nikbu tiġi dik it-tama, kull darba li aħna nkunu qegħdin nfittxu lil xi ħadd, il-mulej Alla tagħna jkun qiegħed magħna il-ħin kollu. Ma jitlaqx. Ma jitlaqni qatt. Anka meta nkunu din ħażin, aħna ma nkunux din narawh, għax nkunu din hekk rasna ġol nikbu dan u jgħat warajna. Ajwa, u jgħat ħdejk jien. Namela jien ta' ġifieri. Jew nissupervja, jew nirrabja, jew ngħidlu ma rridx naf. Ġifieri nagħmluha aħna wkoll.
imma Alla ma jitilqek qatt. Qatt ma jitilqek. U jkellmek meta inti ma tkunx qed tistenna xi risposti qed jagħmlok meta inti ma tkunx qed tistennihom. Għaliex? Grazzi Mulej. Għax l-istennija huwa il-ħin tat-test. L-istennija hija l-ħin tat-test. Issa għadni kemm għaddejt minn ħaġa li kont qed nitlobha ħafna lil Mulej. U nikbi fuqha u nitlob fuqha. U kelli kelma mill-loħt. Jien mill-ewwel ħadd dak il-ħin imma x'għamilt? Meta rajt illi ma twettqitx għax qed Mulej ħanati ċans daw is-seba' jien nibqa' nitlob kuljum fuqha. F'nofsa irrealizzajt li ma tistax issir u s-supervjajt u kbejt. Imma taf x'tallimt? L-ħin tiegħi mhuwiex il-ħin tal-Mulej. Fimtu għadin? Il-ħin tiegħi mhuwiex il-ħin tal-Mulej. Għalina minuta narawha dinja. Għalih mija xejn għax l-għandu bidu u lanqas tmiem. Meta tasal għat-tama, meta naslu għat-tama, jinfetaħ il-bib għall-imħabba. Jinfetaħ il-bib fejn jibda jkollna dik ir-relazzjoni pura, nadifa, bla kundizzjonijiet. U jgħinna inkomplu nimxu fil-ħajja tagħna kif mexa Ġesu fuq id-dinja. Għax għalhekk tagħna l-istruzzjonijiet, għalhekk għandna l-Bibja. Huwa l-ktieb tal-istruzzjoni huwa ktieb fejn aħna naraw illi fejn ħafna minnhom żbaljaw. Imma meta baqgħu bil-fidi, baqgħu bit-tama, sa naraw ukoll l-Abram baqa' bil-fidi, baqa' bit-tama. Baqa' jafdaħ bajnieh magħluqa. Infatti t-Testament l-Antika lija huwa il-ktieb tal-fidi. Għax kienu nies illi jisimgħuh u jimxu warah. Aħna hawnhekk kemm jiskin ngħidu għal San Tomas, ħafna minna San Tomas, għax idu naraw biex nemnu. Vera u ħafna qerq. Imma once li verament insiru nafu min hu Ġesu, Kristu, insiru vera nafu min hu il-Mulej. Hemmhekk l-imħabba teleb kull ostaklu illi nkunu għaddejjin minnu fil-ħajja tagħna. Hekk minn naqra pass illi aħna nagħmlu tal-fidi fil-Mulej Alla tagħna jagħmel splużjoni fil-ħajja tagħna. Sakemm irridu aħna. Tgħidli xi ġifieri sakemm irridu aħna. Għax inkunu aħna bil-busija ta' ras tagħna illi nitilfu kollox. Kif għamilt jiena meta nissuppervja, meta nirrabja ma nieħux dak li nixtieq qalbi u ħafna jixtiequ. Aħna rridu nifmu illi aħna rridu nimxu skont kliemu. Ma kliemu. Għax kliemu biss huwa pur u nadif. Huwa ta' mħabba, huwa dak illi jħollok qalbek. Huwa dak illi jneħħilek il-ħsibijiet illi mhuwiex ġejjen minnu. Huwa dak illi jgħinek tatti widnejk biex ma jħallix il-ladu jfesfes u jkissillek u jfarraklek l-intimità li jkollok mal-Mulej. Kollha kemm aħna ġejna biskop. Sewwa,
fis-sens ġejna biskop fil-fellowship. Morna biskop nfittxu lil-mulej. Kif edna? Bla tama. Ġbajna ngħixu kurzità. M'hemmx fejn nduru iżjed. U kif edna ħlief li l-verità huwa Alla. U aħna għaliex illum il-ġurnata ngħidu fuqu, dejjem irdu nibqgħu nibbażaw fuq il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu li huma it-tlet persuni falla wieħed. Illa għaliex aħna dawn huma 3 versi li nħobbhom u nożżhom miegħi u għożżhom intom ukoll. Għax il-kelma mhix ġast biss għal dawk in-nies għall-aħwa ta' Testament l-Antik għalihom biss. Il-kliem sabiħ huwa għalina wkoll. Għandna twissijiet, irġifieri jekk hemm twissijiet iridu nobdu, sewwa. Imma meta jkun hemm il-kliem sabiħ, naħduh nkaħluh magħna. Ngħidu tihom li rridhom kollha. Jekk nista' ta' daw kemm hawn 4,000 sena, 2000 sena minn Ġesu u 2000 sena qabel, irridhom kollha miegħi titlaqnix, titlaqhom lix. Għandna meta fl-ewwel wieħed f'Ġenesi 1:27 jgħidilna li hu ħalaqna fuq l-immaġni tagħhom. Tagħna n-nifs tiegħu bħalma għamel lill-Adam f'Ġenesi 2:7. U iffurmana bħalma jgħid f'Ġeremija 1:5. U iffurmana fil-ġuf tal-om. Ġifieri aħna jekk ġejna f'ġo xi familja mfarka u imkisra u ma x'jiena tagħtix każ. Jiena u inti il-vessila ta' dik il-familja. Il-vessila tal-om u l-missier illi forsi fl-aħħar mument ta' ħajtu jew ħajjita forsi ma rridux jafu jew jgħidulek għax anti qed tiġġennen jew inti you're going nuts. Imma fl-aħħar mument ta' ħajtu iħallik titlob magħhom u janquk magħhom u jsalvaw. Għaliex? Għax jgħidilna imqar kemm tajtu l-ismi. Jien nismakom. Anka l-kuġini u kulħadd iqpa' jimxi ta' testimonjanza fil-ħajja tiegħek. U fil-ħajja tagħna niqgħu mixjin ta' testimonjanza. Ħajja faċli le, imma ma jimpurtax għax għandna Alla huwa ikbar. Alla li jista' kollox. Alla li dak li aħna ma narawx ma jfissirx li mhux qed jitwettaq. U t-testijiet jaslu biex jiena u inti niġu rfinati bħalma jiġi rfinati d-deb biex joħroġ sbuħija tiegħu. Kif edna, nitkisru u nitfarku matul is-snin fil-Kristjaneżmu, imma x'kienet waħda mill-parabola essenzjali li semma Ġesu? Semma il-parabola tal-liben il-ħali. Meta rrid kollox, rrid semu u telaq. Telaq jixxala, telaq jiddeverti ma' dik u ma' l-oħra, jagħmel li jrid. Imma meta spiċċawlu l-flus, telqu kulħadd. Imma missieru ma telqu qatt. Mhux talli laqgħu, imma talli għamillu festin taħt l-aħjar il-bies natfu. Imma aħna fid-disprazzjoni bħal liben il-ħali, imqar jekk inkun fil-maħżen ma' ħnieżer, basta nerġa' niġi lura. Għaliex? Għaliex meta aħna verament nimxu fil-Kristjaneżmu kif suppost, nimxu fil-Kristjaneżmu b'umiltà
U Alla jieħu ħsieb kollox, mhux jiena bħala Fabien, mhux jiena bħala bniedem. Alla jidħol għalina u dejjem niftakru il-ħin tagħna di verament qed titieli l-ispirtu bħalissa, verament importanti, il-ħin tagħna mhuwiex il-ħin tiegħu. Żommuha f'qalbkom u żommuha magħkom din. Wara dawk l-4 kelmiet illi ħassejt f'qalbi fil-bidu, meta qalu li ħanipretka, fidi, tafda, tama u imħabba. L-ewwel wieħed li ġieni huwa Proverbji 3, ejja mmorru flimkien. Proverbji 3. Ibni, it-talim tiegħi la tinsiex, iżda ħalli qalbek tħares il-kmandament tiegħi. Għax għomor twil snin ta' ħajja u sliem huma jżidulek. La tħallix it-tieba tiegħek u sewwa jħalluk. Orbothom ma' għonqok u iktibhom fuq it-tavla ta' qalbek biex issib il-grazzja u stima għolja quddiem Alla u l-bniedem. It-tama fil-mulej b'qalbek kollha u fuq femtek la tafdax. Aħseb fih fil-mixi kollu tiegħek u jwettilek triqatek. La żommx lilek innifsek baref, iżda mill-mulej u warrab mill-ħażen. Dan ikun saħħa għal ġismek u l-mudullun għal għadmek. Għaliex? Mela għalilna it-tama fil-mulej. Vers 7 jgħidlek, la żommx lilek innifsek baref, ibża mill-mulej. Mhux tibża minnu bħalma qalilna l-pastor il-bieraħ, tibża minnu għax titwerwer minnu. Ibża li titlaq minn taħt ġwinħaħ, minn taħt il-protezzjoni tiegħu. Għax wans li nagħmlu bħalmet l-ewwel li hija deċiżjoni tiegħek jekk titlaq, jekk ma tiqpax taħt l-imħabba tal-mulej. Taħt il-protezzjoni, taħt f'min tafda, erġajt kissirt kollox. Għalek ibża, għax il-protezzjoni tiegħu nafu b'testimonjanzi, grazzi mulej, b'testimonjanza ta' persuna barranija illi kienet mixja mxiet fid-dlam, mxiet fis-siġar, fil-foresta bil-lejl. U l-għada semat illi ħatfu tfajla. U marret taffaċjom u għaltilhom sabet minn kienu l-ħabs għax ħatfu għal-rejpjawa, ma nafx qatluwix. Pero naf li qatlu li jirrejpjawa ħatfuha. U għalula u marret tgħidilhom għaliex il-dik it-tfajla u mhux lili. Għalula għax warajk kien hemm 2 tanġli kbar. Mela jiena dejjem protetta. Jiena u inti dejjem protetti. Meta aħna maħniex din naraw, Alla qiegħed magħna. Il-ħin kollu. Meta uliedna ma jkunux dimmana, meta r-raġel jew il-mara jew ħutna ma jkunux dimmana, nitolbu għal xurxin, għax ma nkunux nafu x'ħaj jiġri. Darba minnhom ħassejt erġ li kelli nitlob għal oħt partikolari
u nitlob verament illi mbagħad qalet f'ċett minnhom illi kien miraklu illi salvaw minn inċident ta' karozza fatali. Qed il-oħt ħassejt fl-ispirtu tiegħi li kelli nitlob għalik qed ma nafx għalfejn qed ma kontilni ġranet. Ġifieri qabel ma sar l-inċident il-mulej poġġieli fuq qalbi. Hekk għandna nkunu ma' xulxin. L-ispalla ta' xulxin. Żbalja xi ħadd il-mulej ħafrilna. U tagħna istruzzjoni tajba li kull jum irridu naħfru 77 darba għal 7 darbiet kull jum. Kull jum. Mhux fil-ġimgħa jew tqassamhom fix-xahar jew fis-sena. Sewwa, għax meta nisbaljaw nkunu rridu li il-parents tagħna iċedulna mhux jirrabjaw kompli jkunu rrabjati magħna jew fuq ix-xogħol. Sewwa. Ma tkunx tridhom jibqgħu irrabjati miegħek, tkun tridhom illi tkunu din sew. Ma jfissirx li titkompli tiżbalja. Mela, edna li l-fidi huwa l-ewwel pass. Sewwa, li rridu nagħmlu, weħlet li. Għandna ħafna rakkonti, kifet fil-ewwel li għandna ħafna rakkonti fil-Bibja il-min afda minn afda kellu l-fidi. Ejja mmorru flimkien fit-tieni Pietru 1. Ħarab li Pietru. Il-mobile, please. It-tieni Pietru 1. Vers 5. U barra minn dan għamlu l-ħeġġa kollha u żidu mal-fidi tagħkom il-virtu. Il-virtu ġifieri il-goodness, it-tjubija. U mill-virtu l-arfa. L-arfa ġifieri li tifhem, understanding. U mill-arfa ir-rażna u mar-rażna is-sabar. U mas-sabar it-tjieba. U mat-tjieba il-ħbubija tal-aħwa. U mal-ħbubija tal-aħwa l-imħabba. Għax jekk ikolkom fikom dawn il-ħwejjeġ u bil-kotra ma jħallukomx fiera jew bla frott għall-arfa ta' Sidna Ġesu Kristu. Min m'għandux dawn il-ħwejjeġ u għama u ma jarax il-bot, nesa li kien imnaddaf midnu biet ta' darba. Hawnhekk huwa kif qed jippreparana għalli ħanajdu kif irdu nkunu nies ta' fidi, nies li once li qed nisimgħu l-leħen il-mulej nibkomplu mixin fit-triq tal-mulej, fit-triq tas-sewwa, fit-triq fejn ħawilna. Kif qed fil-bidu sakemm irridu aħna għax il-mulej alla tagħna huwa bla limitu. Il-mulej alla tagħna ma jridniex inħarsu lura. Meta l-mara ta' Lot ħarset lura, ġiet pilastru tal-melħ u għada hemm sallum il-ġurnata. Ħadd minna ma jista' jħares lura u ħaterġa' tibda minn fejn kont.
Il-liben il-ħali ma reġax bdieħ minn tarbija. Il-liben il-ħali kompliħ minn fejn telaq. Meta ddeċieda li jitlaq mid-dar talla, ma qatx jgħidlu ejja ħanerġa' tibda mill-bidu, tibda li tara kif taħdem id-dar u xi trid tagħmel u hekk. Le. Minn fejn telaq Alla kompliħ. Għax Alla mhuwiex Alla li jinsa. Imma huwa Alla li jneħħi dak kollu li mhuwiex ġej minnu, illi mdak li għaddejna minnu mill-passat. U li fil-Kristjaneżmu inti ma tistax tiqpa fil-bidu. Għaliex? Għaliex aħna rridu ngħinu l dawk ta' warajna. Aħna rridu naħsbu. Daw kollha li qegħdin bil-qiegħda aħna jew li niġu hawnhekk. Aħna rridu naħsbu f'min hemm warajna. Min hemm ħajjiġi b'testimonjanza, drug addicts kif ħanajnuhom, single parents kif ħanajnuhom. Dawk li ġew minn familja mfarka u mkisra kif se ngħinuhom. Dawk li ġew minn ħajja li kollox jiena u. Alla jgħidilna jienu. Mhux inti hu, Ġesu Kristu jgħidilna jien u. Mhix faċli, għalhekk aħna fil-bidu irridu numiljaw ruħna. U jridna nikpu nofol u nċabsulhom il-flok jew il-qmiż bil-maskara jew bil-lipstick u l-affarijiet. Ara kelli ta' Eleanor hi. Issa għandi ta' kelli ta' Eleanor jiena. Għattila biħek, mort qoddim għattili għandi il-ta' Eleanor, nsejx kull-jom, għandi l-maskara tagħha. Għaxet nara komissarjajtu wis. Ejja, u jik ma tiħu ġalli għax vera jel. Imma, għaliex dan kollu? Il-ħajja tagħna hija wisq maġla u wisq. Għax jien filgħodu kif nasal ix-xogħol dejjem b'nifsi maqtuħ, qatt ma nasal bil-kwiet. Kombinazzjoni it-tifla għalt li l-bieraħ, għalt li ma, għalt li ta' fuqi, għalt li dejjem tiġi bla nifs. Għalt li bla nifs. Għalt li saħna fid-disa niftħu. Għalt li maħija, għalt għadik mammi. Bitlet tfal. Għalt li ovvja li ħat iġi tard. Għalt li ma minn Pembroke ma. Għalt li kemm minn tħelwa tajba di. Għalt li jnaw koll, għalt li mill-qawra rrit ninżel ħazzebuċ. Għettilaw fil-ħodu niprofa li għettilaw jinqas nkellem il-ħadd għax nkun l-iktar waħda strampa fil-ħodu wersaq li minn nofs. Imma xarta rrit nagħmel l-affarijiet fil-ħodu. Għettilaw kieku qatt ma nitlax niġri ix-xogħol biex nasal fil-ħin. Dejjem nisgiċċa 15 kwarta tard. Għettilaw mhux għax kemm toqgħod il-bot. Għettil imma tanti kollna affarijiet, tanti rridu nkunu kollox strutturat. Min iritek. U aħna apparti għettila, orrejt, għettila inti għettila indipendenti. Għettila imma l-annimali ta' d-dar. Għettila jek ma jkollok xabti tamil ħwejjeġ, għettila mux jina rrit namilom. Għettila jek inti jkun hemm xi ħaġa li ma jkollok xabti tamil, għettila biex ma tlaqqatix man tiddadi, għettila mux namilha jien. Ġvek l-ismani ħadaqla l-wadnejja, tgħidlek xifni. Imma, b'dik l-għaġla kollha, ma dik l-għaġla kollha, irridu nsibu il-ħin ta' min tagħna tama fil-ħajja tagħna. Il-ħin tiegħi huwa fil-karozza. Dak hu l-ħin tiegħi. Il-bieraħ flaxija wara hawnhekk fejn ħanqod fejn qegħdin għandna żgħir. Mux
bħalma fej ħammorru fid-dar. Ġa għandi l-esta, il-box room, għetlu dik, muħa joħodili ħadd, dik ġeja war room. Dik musa joħodili ħadd mill-ewwel kienet fuq il-pjanta mill-ewwel. Għetlu dik tiegħi, għetlu pjamlu li tridu fil-kamar. Għetlu ma dik muħa joħodili żgur ħadd. U n-pjana u nara kif se nagħmilha u dan u isnet għandi xi kamra daqsiex. Għax Alla ħaresni milli għal-affarijiet milli niżilt nara minn fuq temu hekk, naħseb aħjar ma jeżisti xejn dak is-sajt. Għax il-ħin kollu nfittex u nara. Imma għaliex għax irid dak il-ħin u m'għandix. Il-bieraħ miskin Brendan bid-dawl fil-kamra raqat. Dak jorqod għax ikun l-kun għajjen jaħasra jkun ilhom il-5:30. Imma tfajt fil-headphones f'udnejja minn dawk soundproof biex żgurha ma jismani ħadd. U qattajt ħin mal-mulej xelt il-laptop. It-tifla jħassra għat ħatorqod bid-dawl, għat ħanorqod bid-dawl matra. Ma kellix ċans il-bieraħ. Kollox bil-ġen. Imma qattajt ħin għamilt sija u nofs illi ma rridx nieqaf. U l-mulej jatini. U nikteb. U nkun bħalissa qiegħda in avvanz il-qoddim mill-kliem li għandi miktub. Għaset il-laħħaq. Għaliex? Għax il-mulej jgħetlu mulej ma rridx nkun jiena, ma rrid li inti twassal il-kelma tiegħek. Ma rridx nkun jiena. Meta nkunu hawnhekk aħna din kontabbli 10 darbit iktar minnkom. U dak li jkun jrid ikun joqgħod attent li l-kelma li qed twassal tkun vera kelma li taħ il-mulej f'qalbu jew f'qalba. Mela, edna li ma rridux nieqfu fejn inkunu jew imma nerġgħu imorru lura. Għaliex? Qasbu ftit, għaliex ma jridniex immorru lura l-mulej? Għaliex ma jridniex nieqfu sa ċertu livell fil-ħajja tagħna Kristjana? Qasbu ftit. Għax dak illi aħna irċivejna b'xejn, ma nistgħux inżommu ħanna, irridu nagħtuh b'xejn. Imma kif se naslu? Forsi l-mulej kien ilu jitkellem ma' oħti fil-isjen, imma ma rridix tisma' u bdiet tgħidlu wija. Niltqa' magħha jiena l-qawra fit-triq. U nkellima fuq xi ħaġa li qalla l-mulej. Tgħidlek, xi tbeżbiża ġiddi. Iġifieri, dak illi aħna qed nitgħallmu hawn, tarawhx bħala peace. Aħna rridu nkunu is-support ta' xulxin. Mhux il-peace ta' xulxin, mhuwiex peace dan li għandna. Fin-natural tejja. Il-verità, ġifieri ma nixħadiex fin-natural tejja. Imma x'qalilna fil-proverbji illi ju jkun is-saħħa tagħna fil-mudullun tagħna, fl-adam tagħna, għala. Għax aħna fuq l-skeleton, l-skeleton tagħna qegħdin nimxu. Ġifieri ħajkun fis-saħħa tagħna. Aħna once li nirċivuh fina u ma ħajitlaqna qatt. U ħajpoġġi fuq it-tron ta' qalbna. U ħajkun il-widna tagħna. Ħajkun il-protezzjoni ta' dak illi meta aħna konna fid-dinja kien daħal jagħmel l-istejjer tiegħu u jgerfex u jħarbat. Ma once li tkeċċa, bless you, once li tkeċċa il-mulej ħajżomna relieved minn dak kollu li kunu għaddejna. Għalhekk aħna rridu ngħinu
il-dak li jkun biex nkunu ta' support l-ispalla ta' xulxin. Ħalli nuruhom f'min jistgħu jafdaw. Illi hawnhekk jekk għalih jew għaliha hija l-aħħar tama, jekk għalih u għaliha hija l-aħħar tama, aħna nkunu tajnielu hemm barra. Infatti, Ġesu stess, kemm se ndum magħkom għallhom mill-apostli biex tarfu min jien, biex tarfu dak li jien qed nagħmel. Tiftakrux qalu fid-dajsa, dan minnu, qed jimxu miegħu, qed jimxu miegħu daw. U qed jgħidu dan minnu. U aħna qed nagħmlu l-istess. Imma dan x'għamel għalija, imma x'għamel għalik, x'għamel għalina, mietu tbiċċer għalina, dem prezzjuż, ix-xeret għalija u għalik, li qasbis konna denji, u mbagħad minn dak li nħlisna għax issa nħossuna tajjeb, okej. Mela m'għandix bżonnok iżjed mulej. Stenna mulej ta' ħanajdlik li nixtieq jiena u mbagħad għid tiegħek. Le, daw l-affarijiet ma jsirux. It's out of order. Int kif tista' tgħid illa jekk hija l-kelma t'Alla, kif tista' tgħid illa stenna mulej ta' issa x'ħin dak ħankompli mal-kelma tiegħek. Anka ngħidha tibda tferfer qalbi u nkun nisalku b'taj ngħidlu l-enfus. Taf kif? Dik hija l-biża. Il-biża li inti titlef il-missier l-imħabba ta' ħajtek, l-imħabba pura. Għas jistgħu jagħtuhielek daqs ħadd ma jista' jagħtihielek. Għas ir-raġel tiegħek jew il-mara tiegħek jew it-tfal, ħadd ma jista' jlaħħaq ma' dik il-imħabba. Tħobbhom ovvjament mhux dikom ma tħobbuhomx, taħti tifhimniex ħażin. Imma l-imħabba tiegħu hija restawrazzjoni u dak li jtik il-fidi għax qallek imqari kollok fidi daqs żerrija tal-mostarda. Ħajja tismi, Ġesu, mulej, missier, tik biss kelma waħda. Kun jataw dejk. Janqek u tibda tikbi u tolfuq. Għasab u għara kem ħajġa jabatek lura fej kont. Għalix għanna bżonna l-fidi, u rrit niġri. Mela, tlaqna, Luqa. Luqa 8, 48, Luqa 8, min 43. ħanaraw illi bil-fidi aħna nfiqu. Testimonjanzi oħra, bil-fidi mhux biss illi tinħeles, imma bil-fidi aħna nfiqu. U din l-istorja tmisni ħafna li dejjem nikbi. 8:43, Luqa 8:43. U waħda mara li kienet ilha tbati 12 sena minn telf ta' dem u li kienet nefqet fit-tobba ġida kollu, ma setet titfejjaq minn ħadd. Ġiet waraħ u messet tarf libstu u minnu fih waqfet it-tnixxija tad-demma. U Ġesu qal, min mesni? Meta kulħadd xaħat, qal Pietru daw li kienu miegħu Mallem, il-ġemma kollha tan-nies tiffolla madwarek u trossok u intajt min mesni? U Ġesu qal, xi ħadd mesni, għax naf li l-qawwa ħarġet minni u x'ħin il-mara rat li nkixfet, resqet imrieda u xteħtet qudiemu u warfitu qudiemu. Il-poplu kollu l-għala messitu u kif fieqed f'daqqa.
u qalila, binti, ifraħ, il-fidi tijek fejqita, mur bislim. Mattew 9, għankomplu naqraw naqavrus, Mattew 9, vers 27. U meta Ġesu telaq minn hemm, żewġ irġiel omja marru warah, jgħidu jgħidu, "O bin David, ikollok ħniena minna." U x'ħin wasal id-dar, l-omja resqu leħ, u Ġesu qalilhom, "Temnu li jien nista' nagħmel dan?" Iva mulej qalulu. Messilhom imbagħad għajnihom u jgħid bħalma il-fidi tagħkom ikunilkom. Hemm testimonjanza oħra f'Luqa 18 misħammur fiha ma jekk trid tieħdu nota, Luqa 18, 39 u 43 fejn ifejjaq l-għami. Mela x'namlu issa wkoll bil-fidi? Bil-fidi ħanfiequ. Mela ġejna għawa minna l-pass. Dik iż-żerrija tal-mustarda. Mill-fidi ġejna meħlusa. Mbagħad bdejna nfiequ naqra biex il-ġisem jibda jfieq u jgħidilna biex inkun is-saħħa tiegħek fil-midullun ta' għadmek. Aħna kollha konna mejtin. Mejtin mhux mejta, kważi mejta, insomma. Imma mejta nafu li neżistu ma nafux li qed ngħixu. Għaddejjin bla skop, għaddejjin bil-ġen ta' kuljum u l-panik. Ejja ħammorru flimkien l-ewwel Korintin 15. L-ewwel Korintin 15 vers 13. Imma jekk m'hemmx qawmien tal-imwiet lanqas Kristu ma qam. U jekk Kristu ma qamx, fiera fil-predikazzjoni tagħna. U fiera tfisser fantazija. I wkoll il-fidi tagħkom. Ġifieri tiġi fix-xejn il-fidi tagħna. Jekk aħna ma nemmnux illi Ġesu qam mill-mewt u li aħna irdu nqumu mill-mewt u ħanqomna u ħanerġgħu nqumu jekk inkunu mitna ma jkunx għadu ġisidna Ġesu Kristu. Ħanaraw l-isma kif jgħid fit-tajt il-kelma. Vers 15. Iva, aħna nkunu misjubin xieda folot stalla, għax ix-xedna balla li qajjem il-Kristu li hu ma qajmux. Jekk kienu tassew li il-mejtin ma jqumux, għax jekk il-mejtin ma jqumux, laqqas Kristu ma qam. U jekk Kristu ma qamx, fiera ġifieri fix-xejn, fantazija il-fidi tagħkom. Intom għandkom fid-dnubietkom. Ġifieri, huwa dnub. Huwa dnub. Tlaqna ħammorru sa Ġakob, ħanaraw kif inkunu nafu li aħna maħniex mejtin imma niġu fi żminijiet ta' testijiet. Ġabu, telaqli. Gloria l-mulej. James, vera zaħir. Ġagbu. Yes, James 1. Għaw sibtu l-ġagbu, ħarabli. Ostaz. Ġagbu, wieħed vers 2. Ħuti, isuh bħala ferħ mill-ikbar meta taqgħu fit-tiġrib, fit-testijiet, tiġrib tfisser testijiet.
ta' kull xorta. Billi tafu dan li prova tal-fidi ta'kom iġġib is-sabar. Imma ħallu s-sabar ikollu l-emmil perfett tiegħu biex tkunu perfetti u mitmumin u ma jonqoskom xejn. Jekk xi ħadd minnkom jonqsu l-erf, ħajjitolbu l-Alla li jagħti lill-bnedmin kollha bla tgemgim u ma jċanfarx u jkun moti lilu. Imma ħajjitlob bil-fidi bla ma jkollu ebda dubju, għax ma kien kun f'dubju jixbaħ imweġġa mewġa tal-baħar immexxija mir-riħ u mqalba. Wow, kemm sabiħa il-kelma tal-mulej. Mbagħad naraw ukoll li ma mhux ħammorru għax sar il-ħin, imma ta' dak li jagħmel magħna ma nistħux imma nkunu ta' testimonjanza kif jgħid f'Romani 1:8-9. Inkunu testimonjanza ta' nies ta' fidi. U Romani 1:8-9 hija risposta għal dawk li jgħidilna intom li għandkom ħafna fidi. Ma jimpurtax, il-mulej qalli lili biex inkun testimonjanza mad-dinja kollha li aħna nies ta' fidi. Lawak mant minn Alla tiegħek jiġi fix-xejn. Inti minn inti. Filomen immorru malajr miskina, x'dan ma tantx jissemma. Immorru wieħed Filomen wieħed Filomen wieħed vers 5. Billi nisma' fuq l-imħabba u l-fidi tiegħek li għandek għal Sidna Ġesu Kristu. Mela da l-kliem li qed jgħid Pawlu għal Filomen noħdu ħalina. Billi nisma' fuq l-imħabba u l-fidi tiegħek li għandek għal Sidna Ġesu u għal qaddisin kollha biex isbuħija tal-fidi tiegħek turi l-qawwa tagħha bil-arfa ta' kull ħaġa tajba li hemm fik fi Kristu Ġesu. Għax aħna għandna ħafna ferħ kbir u faraġ fl-imħabba tiegħek għal qalb tal-qaddisin imotija minnek. Mela, ħalli nagħlqu għax sar ħafna ħin. Sorry. Imma ħanagħlaq b'dan biss. Ħamorru l-ewwel Korintin 13 u ħanejdilkom issa mbagħad minn fejn ġie il-kelma mill-fidi għat-tama għall-imħabba. Kieku ħanibda minn vers 1. Kieku kont nitkellem bil-sna ta' bnedmin u tal-anġli m'għandix imħabba, kont inkun qisni bronzi doq jew ċimblu iżarzar. U kieku għandi d-don tal-profezija u nifhem il-misteri kollha u l-erf kollu, u kieku għandi l-fidi kollha li nista' nqanqal il-muntanji u m'għandix imħabba ma jinxejn. U kieku nqassam ġidi kollu biex nitma' l-fqar u nagħti ġismi biex jinħaraq u m'għandix imħabba ma jiswili xejn. L-imħabba s-sofri fit-tul u jitwajba l-imħabba ma terx. L-imħabba ma tiftaħarx, ma titkabbarx. Ma tagħmilx dak li ma jixraqx, ma tfittix dak li jaqbilla, ma tiħux malajra lija, ma taħsibx fid-deni. Ma tifraħx bid-dnewwa, iżda tifraħ bis-sewwa. Kollox tgħader, kollox temmen, kollox tittama, kollox sofri. L-imħabba qatt ma tintemm, iżda l-professiji jgħibu u jisktu l-ilsna u jgħib l-erf. Għax aħna ma nafux kollox, ma nipprofetizzawx f'kollox. Iżda meta jiġi dak li hu sħiħ,
imbagħad dak li hu nieqes jgħib. Meta kont tarbija kont nitkellem bħal tarbija, nifhem bħal tarbija, naħseb bħal tarbija, iżda meta sirt raġel neħħejt dak li kien ta' tarbija. Glorja lilek Mulej. Għax issa naraw f'mera mhux ċar iżda mbagħad wiċċ imwiċċ, iżda nara f'biċċa, iżda mbagħad nara f'sewwa bħalma jien ukoll magħruf. Imma issa baqa' dawn it-tlieta, il-fidi, it-tama u l-imħabba. Iżda l-ikbar fosthom il-imħabba. Glorja lil Mulej. Nirringrazzjaw lill-oħtna Fabien ta' dil-kelma sabiħa li għadha kif tatna u nixtieq illi nixxerja miegħek li waqt li kont qed titkellem vera nisma' l-Ispirtu talla li isimgħuha għax qed titkellem veru mill-Ispirtu tiegħi u li nixtieq ngħidlek grazzi għaliex il-kelma għalkemm tidher li hija sempliċi imma l-mulej tagħna huwa sempliċi. Il-mulej tagħna mhuwiex ta' ħafna komplikazzjoni. U dak li tkellimt inti vera kien ta' duwa anka lija personali, jaħseb wara l-laħwa. U meta ngħid kien ta' duwa li ħinijiet minnhom għalaqta għajnejja biex nisimak, ma rridx inħares lejk, għalaqta għajnejja biex nisma' l-Ispirtu talla. Huwa veru il-mulej Ġesu bil-fidi li għandna fih huwa l-komfort tagħna fil-maltemp, il-komfort tagħna fil-momenti jibsin u b'dak il-komfort li jtina permezz tal-fidi nistgħu vera nkunu komfort għal ħaddieħor. Għax mingħajr l-abbundanza tiegħu ma nistgħux nkunu komfort għal ħaddieħor. U nixtieq ngħidlek grazzi ta' dil-kelma u grazzi tal-obbedjenza tiegħek u issa nieħdu daqsxejn